Il-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza summit għall-intraprendituri li qed jittella 2 u 3 f'Lukanda Ewlenija f'San Ġiljan. Summit li għalih qed jattendu mal-400 investitur minn madwar id-dinja. Joseph Muscat tkellem dwar kif tul is-snin Malta kienet katalista l-investiment u rat kif tisfrutta l-potenzjal tagħha f'setturi diversi. Għal ukoll li l-ekonomija ta' pajjiżna li qed tikber b'rati bla preċedent dejjem kienet ibbażata fuq l-innovazzjoni. Innota li l-problema ta' Malta dejjem kienet il-viżibilità u kien għalhekk li priorità l-Gvern fl-aħħar snin kienet li dejjem ikun viġilanti u attent li jattira lejh kull investiment possibbli. F'dan kollu nota li das tal-pajis ma jaffettwax għaliex hija l-abilità ta' kemm gvern lest li jagħti widen u jisma' l-idejat tan-nies illi vera tagħmel differenza. Wara 6 snin fl-Ingilterra, reputazzjoni eċċellenti ta' pajjiżna fis-settur waslet biex għall-ewwel darba dan is-summit bit-tema Follow the Entrepreneur inġib f'pajjiżna. Wara d-diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba li saret minn numru ta' ġurnalisti internazzjonali u investituri stess li b'interess taqsew dwar l-irwol ta' Malta u l-viżjoni fis-settur għalli ġej. Oħrajn irrimarkaw li Malta huwa l-pajjiż ideali għall-investiment filwaqt li notaw is-suċċess ta' pajjiżna fis-sitt xhur li għaddew meta kien fit-tmum tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li tenna li u l-Gvern immexxi minnu jinsabu għad-dispożizzjoni tagħhom, Joseph Muscat qal lil dawk preżenti li qed iħares il-qudiem b'ottimiżmu biex jisma' u jisfrutta aktar idejat.